Ninsabu perplessi bid-diskors fażull u qarrieqi tal-linja tal-ajru nazzjonali. Hekk sostniet l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti tal-Air Malta wara li kelliema l-linja tal-ajru saħqu li l-proposti miġjuba l-qudiem minnha kienu ser jassiguraw post tax-xogħol lill-ħaddiema kollha fih dan il-linja tal-ajru. Proposti li 96% tal-membri tal-ALPA rrifjutaw kategorikament wara vot sigriet li tieħed tul il-jum ta' Tnejn waqt laqgħa ġenerali straordinarja. L-Assoċjazzjoni insistiet li l-Air Malta kemm il-darba saħqet li l-ftehim magħha jasal biss ġala darba l-ALPA tirrinunzja d-drittijiet tal-Bdoti fil-ftehim kollettiv li ntlaħaq mal-Gvern lura f'Jannar tal-2018, ftehim li jissalvagwardja kundizzjonijiet u garanziji fuq il-post tax-xogħol. L-ALPA saħqet li tinsab konfuża kif il-Gvern provda assistenza finanzjarja lil kull negozju ħaddiem mill-qut ħażin mill-pandemija tal-COVID-19 iżda falla milli jagħmel dan id-dmir mal-impjegati li ilhom is-snin jiddedikaw ħajjithom għall-linja tal-ajru nazzjonali. L-Assoċjazzjoni insistiet li bħala shareholder ewlieni tal-Air Malta il-Gvern ippermetta dawn in-negozjati u tattiċi b'mod deskritt mill-ALPA bħala wieħed illi jmur kontra l-valuri demokratiċi u Ewropej illi jgħaddu romblu minn fuq il-ħaddiema. L-Assoċjazzjoni saħqet illi l-proposti finali preżentati mill-Air Malta huma diskriminatorji u diviżivi u insistiet illi fl-aħħar xhur il-kumpanija intefet fuq missjoni sabiex tkisser id-drittijiet u ftehim illi ntlaħaq mal-Gvern aktar minn sentejn ilu għad-detriment finanzjarju tal-ħaddiem. L-ALPA saħqet illi s-sentiment ġenerali qalb il-Bdoti huwa wieħed illi l-Air Malta qed tipprova b'mod persistenti tieħu vantaġġ minn fuq iċ-ċirkostanzi li l-pajjiż għaddej minnu sabiex tisforza u tinfluwenza id-deċiżjoni tal-Assoċjazzjoni bil-għan illi xxekkel il-libertà tal-ħaddiema milli jkollhom rappreżentanza.